Sbartna flimkien mulej, kelbtek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ kelinu żammit. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int nissiltna mill-ġdid bil-magħmudija biex tajtna ħajja tal-grazzja u għoġbok isseddaqna biex nistgħu niksbu l-ħajja ta' dejjem. Ibqa' mexxina il-qudiem sa ma naslu fil-milja tal-glorja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu wasal sa Derbi u Listra. Hemmhekk kien hemm dixxieplu jismu Timotju b'immara Ludija li kienet temmen imma li missieru kien Grek. U kellu fama tajba mal-aħwa tal-Listra u Ikonju. Pawlu rid jieħu miegħu għalhekk qabad u għamillu ċ-ċirkunċiżjoni minħabba l-lut ta' dawk l-inħawi għax kollha kienu jafu li missieru kien Grek. Huma għaddejjin mill-bliet bdew jarfuhom bid-degreti tal-Apostli u l-Presbiteri ta' Ġerusalem u jħeġġuhom biex iħarsuhom. Hekk il-knejjes kienu jitwettku fil-fidi u jiżdiedu flat kuljum. Qasmu mbagħad il-Friġja u l-art tal-Galazja għax l-Ispirtu Santu ma ħallihomx ixandru l-kelma fl-Asja. Kif waslu fl-inħawi ta' Misja, ippruvaw jidħlu f'Bitinja, imma l-Ispirtu ta' Ġesu ma ħallihomx. Għalhekk għaddew minn Misja u niżlu Troas. Bil-lejl Pawlu kellu viżjoni. Ra raġel mill-Maċedonja wieqaf jitolbu hekk: ejja il-Maċedonja u għenna. Malli ra din il-viżjoni malajr fittixna nitilku lejn il-Maċedonja għax fimna tajjeb li Alla kien sejħinna biex immorru inxandrulhom l-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Għaqdu bil-ferħ lill-mulej idħlu qudiemu bana ferrieħi. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Kunu għafu li Jaħwe u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu ħwejjex tas-sema
fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk id-dinja tabgħodkom, kunu wafu illi lili bagħtitni qabel ma bagħtet lilkom. Kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li huwa tagħha. Iżda billi m'intomx tad-dinja, għax jiena ħriġtkom mid-dinja, id-dinja tobgħodkom. Ftakru fil-kelma li jettilkom: il-qaddej mhuwiex akbar minn sidu. Jekk jippersegwitaw lili, għad jippersegwitaw lilkom ukoll. Jekk ħarsu il-kelma tiegħi, għad iħarsu tagħkom ukoll. Imma dan kollu għad jagħmluhulkom minħabba f'ismi, għax huma ma jafux lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżjes forsi ibeżżana xi ftit, imma min-naħa l-oħra jekk naqrawh bl-għajnejn tas-sew tal-fidi tagħna għandu jimlina bil-kuraġġ. X'minn banda l-oħra qegħdin il-mulej Ġesu stess qed jgħidilna li aħna maħniex tad-dinja, qed jgħidilna li d-dinja se tibgħodna. Li dawk li jilqgħu il-kelma tiegħu sejrin jiġu ppersegwitati kif hu stess ġie ippersegwitat. Imma ma ninsewx ukoll il-kelmiet li aktar jgħid aktar tard, imma jiena irbaħt id-dinja. Ejjew nitolbuh din il-grazzja, ma nafx intbaħtux bit-talba sabiħa li propju bdejna din il-quddiesa dalgħodu. Għax ħafna drabi jisna mdorrijin nagħtu attenzjoni biss il-qari u t-talb sabiħ li jingħat waqt il-quddiesa jew għax imdorrijin bih ftit li xejn nagħtu kasu. Imma propju bdejna din il-laqgħa tagħna mal-mulej Ġesu infaħruh ngħidulu: int li lilna permezz tal-magħmudija tagħna tajtna sem fil-grazzja. Komplejt isseddaqna. Kompli mexxina sakemm twassalna fil-glorja tiegħek. Iva, aħna maħniex tad-dinja, imma qegħdin fid-dinja. U għalhekk irridu nitħabtu, irridu nħabtu wiċċna. Però ma ninsewx li l-mulej huwa magħna u qiegħed hemm biex imexxina sa ma naslu fil-glorja tiegħu. Ħuti eżjes, ejjew nitolbu aħna li jirxu xtajna ma' Kristu fil-magħmudija bil-għajnuna tiegħu infittxu li ngħixu il-ħwejjeġ tas-sema. Nitolbu biex il-Knisja tissaħħaħ fil-fidi u jikber lat ta' dawk li jemmnu fi Kristu. Nitolbu biex il-gvernijiet tad-dinja jarfu jaħdmu mhux biex jaħkmu fuq il-popli, iżda biex il-popli jgħixu fis-sliem u l-imħabba. Nitolbu għalina il-koll sabiex narfu naċċettaw il-persekuzzjonijiet li toffri id-dinja, imma brieda sħiħa u bil-qawwa tal-Ispirtu inkunu xhieda ta' dak li nemmnu. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej biex tkompli tixħet il-ħarsa tiegħek ta' imħabba
fuq il-familji tagħna, l-emigranti tagħna, il-morda u dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet nresqu it-talb tagħna. Mulej Alla tagħna, nitolbuk biex id-dinja kollha temmen f'dak li inti bat, ibnek Ġesu Kristu Sidna, u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzja li qelet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien il-bnedmin kollha jimtlew binena u mal-qawwiet tas-sema ninsġu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej intilajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
ونردولك ħajr għalli xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid jint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrej iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dile fer incantam, an yotarat il-ħajr, nalun il-mulej.
nisqu quddiemu bil-fermita ħaffalna ħananu għalja ġdida li l-sidi s-sema u l-ard li l-alla bil-fermi kantaw għalja tarat il-ħajr nannu li l-mulħen jifirħu l-muntani jifirħu s-siġar kolla jifirħu l-art u s-sema bil-kobor tal-mulħen li l-alla bil-ferħi kantaw għalja tarat il-ħajr nannu li l-mulħen jisebbu li l-ismu la safar tal-erin li l-ismu jisebbu l-kwikeb bil-fjuri tal-bidin li l-alla bil-ferħi kantaw għalja tarat il-ħajr nannu li l-mulħen ħanannu fuq l-arba jiseb tal-awatijom ħanfaħru l-gobor tal-la mal-kanta li l-alla bil-ferħi kantaw għalja tarat il-ħajr nannu li l-mulħen Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Kif tafu l-ġimgħa d-dieħla propju nhar l-erba' niċċelebraw l-anniversarju il-100 sena mill-mewt ta' Carmela Grima. U għalhekk sejjer ikun hemm lejl adorazzjoni it-tlieta li jibda mill-10 ta' bil-lejl sa' 6 ta' filgħodu propju fid-dar tagħha, fil-post fejn hi kienet tiġbor in-nies biex fil-festi tal-Madonna jgħidu ir-Rużarju flimkien. Imbagħad l-erba' ikollna pellegrinaġġ mill-parroċċja tal-Arb fis-7 ta' filgħaxija lejn is-Santwarju ta' Pino. Illum għandkom tirċievu mal-bullettin il-programm fid-djar tagħkom. Min ma rċivihx jista' jieħu wieħed minn fuq il-mejda fejn il-bieb. Nixtieq nafżakom hekk rigward l-adorazzjoni biex inkunu nistgħu norganizzaw ruħna aħjar. Jekk hawn xi ħadd fostkom
li jaf xin beħsibu imur jagħmel l-adorazzjoni fil-lejl ta' tlieta, ġifieri bell-10 u l-5 ta' filgħodu tal-erba', jinformana ftit u jagħtina l-ħin biex hekk aħna nkunu ċerti li s-sigħat kollha ħajkun hemm numru ta' persuni. Grazzi. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu flimkien 3 Ava Marijiet illumna Marija u npoġġu f'seħħdana il-morda tagħna u l-emigranti tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija, oket mi doħleju, dak ismek sabiet, kem toħroġ qawwija, dil-kelma min qalbna, bit-tama li talbna, jatik l-akbar ġir. Jintlaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, jintlom ta' min ħalqek,